B'investiment ta' €900,000 l-Gvern flimkien mal-Kummissjoni Maltija tal-Films se jibdew l-ewwel fażi fir-Riġenerazzjoni tal-faċilitajiet li għandhom fir-Rinella li jmorru lura l-1964. F'din il-fażi mistennija jgħaddu servizzi ta' dawl u ilma ġodda flimkien ma' sistema kompletament ġdida ta' telekomunikazzjoni. Apparti t-tisħiħ tas-servizzi, il-Ministru għall-Infrastruttura jinvesti spjega li se jsiru numru ta' xogħlijiet ta' tisbieħ tas-sit. Fejn il-faċilitajiet għandhom bżonn bla dubju ċertu upgrade fl-infrastruttura u investiment ta' kważi €900,000 kemm Infrastructure Malta u kemm id-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi se nkunu qegħdin intejbu id-dera u l-infrastruttura li eventwalment tintuża sabiex mhux biss nesponu l-sbuħija ta' pajjiżna ma anke jiena niċċa importanti fl-ekonomija tagħna. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi spjega kif dan is-settur qed jiġbed lejn Malta diversi produzzjonijiet minn Hollywood u Bollywood u għalhekk li l-Gvern ħass li għandu jtejjeb lil dan is-sit. L-industrija tal-films tagħti kontribut qawwi lill-ekonomija għax meta jiġu l-productions jaħdmu ħafna nies u tħalli ħafna flus fl-ekonomija. Imma parti minn dan kollu, kull film li jsir Malta huwa riklama l-pajjiż tagħna. Il-Kummissarju tal-Films Johan Grek laqa dan l-investiment u spjega kif ir-riżorsi li għandhom l-istudios Maltin fosthom żewġ tankijiet kbar tal-ilma li jintużaw biex jirreplikaw xeni tal-baħar huma fost l-uniċi fid-dinja. Fil-fatt fihom inġibdu xeni għal produzzjonijiet ċinematiċi bħal Captain Phillips, Kon-Tiki, Moby Dick, Raise the Titanic u Simxar. Il-Malta Film Studios aħna magħrufin għaż-żewġ tankijiet kbar li għandna li huma uniċi fl-Ewropa u t-tieni l-akbar fid-dinja. U kull fejn immorru barra l-pajjiż kulħadd isemmuhomna. Dan il-proġett mistenni jkompli sakemm issir ir-riġenerazzjoni totali tal-istudios u l-infrastruttura kollha li hemm fir-Rinella bil-għan li jinġibdu lejn Malta aktar produzzjonijiet tal-films.